Il-prefiss bu. Il-prefiss bu aktarx li ssibu ma' nomi komposti fl-istat kostrut jew aġġettivi u ġeneralment jintuża biex titwassal l-idea ta' possess jew ta' kondizzjoni. Dan il-prefiss huwa komunissimu u jintuża fl-awmentattiv ngħidu aħna biex ikabbar id-difett ta' ġisem il-bniedem. Mela min ikollu sinu kbar ngħidulu busnin. Min ikollu zaqqu kbira ngħidulu bużaq. Jekk tkun titażen ħafna, tiskantax jekk jgħidulek buħaż. Anke fl-ismijiet issibu tal-imbirek bu. U minn ismijiet tal-postijiet. Bu baqra, jew bu ġibba, jew il-kunjomijiet, bu zuttil, jew bu ħaġar. Ġużellu l-merse li dwaru kiteb teżi Emanuel Psaila jħaddem dan il-prefiss fis-sens kollu tiegħu fin-novella Għall-imħabba biex jiddeskrivi għolja li sejħilha l-ħodba ta' Buġebel. Bit-toponomu Buġebel, l-ewwel viżjoni immaġinattiva li tidher quddiem il-qarrejja aktarx tkun dik ta' Borġ Ġebel. Fir-romanz Leli ta' Ħażajr juża dan il-prefiss għal żewġ kunjomijiet, Buċak u Bu Erq, u magħhom jorbot il-kwalità tal-karattri. Peress li f'bu hemm l-idea ta' dominanza u ta' kwantità, il-qarrejja jassimilaw l-emil, il-qagħda u l-kuxjenza tal-karattri ta' dawn il-kunjomijiet mistħajla għal tapposta mal-qawwa taċ-ċakk u mal-ħażen tal-erq. Din ir-rokna ġdu wasalilkom bix-xewqa tajba tal-Għaqda tal-Malti tal-Università ta' Malta.